il-ħamis ta' 12 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 7, versi 21 sa 29. Mhux kull min jgħidli mulej mulej jidħol fis-saltna ta' smawiet, iżda min jagħmel ir-rieda ta' Missieri li hu fis-smawiet. F'dak il-jum ikun hemm ħafna li jgħiduli mulej, mulej, mhux fismek ħabbarna aħna, u mhux fismek keċċejna xjaten u fismek għamilna ħafna mirakli. Imbagħad jien ngħidilhom lilkom qatt ma kont nafkom, warbu minn qudiemi intom li tagħmlu l-ħażen. Għalhekk kull min jisma' dan kliemi u jagħmel li qiegħed ngħid jien isir jixbaħ lil bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar. Iżda ma ġġarfitx għax kellha s-sisin tagħha fuq il-blat. Imma kull min jisma' dan kliemi u ma jagħmilx li qiegħed ngħid jien isir jixbaħ lil bniedem iblaħ li bena daru fuq ir-ramel. Niżlet ix-xita, ġew il-widien, għamu l-irwiefen u ħabtu fuq dik id-dar u ġġarfet u kbira kienet il-qerda tagħha. Ġara li meta Ġesu temm dan id-diskors, in-nies baqgħu mistaġba bit-tagħlim tiegħu għax hu kien jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba tagħhom. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Li kieku wieħed kellu jkun avżat minn qabel b'xi diżastru li jkun se jseħħ, wieħed ikun ippreparat. Kif ngħidu bil-Malti, bniedem avżat, nofsu armat. Meta Ġesu qal din l-istorja, probabbilment kellu f'moħħu il-ktieb tal-Proverbji, kapitlu 10, vers 25 li jgħid: tgħaddi t-tempesta u jgħib il-ħażin, imma l-ġust jibqa' fis-sod għal dejjem. X'sinifikat għandha din l-istorja għalina? It-tip ta' pedament li fuqu nibnu l-ħajja tagħna jiddetermina jekk inkunux nifilħu għat-tempesti li jiġu fuqna. Ħafna drabi il-bennejja jibnu il-pedament tad-djar meta t-temp u l-art ikunu fl-aħjar kundizzjonijiet. Trid tkun għaref, taħsib u għaqli biex tkun taf il-pedament ser jibqa' sod anke meta affaċċjat ma' diversi kundizzjonijiet. Bl-istess mod, il-karattru tagħna, sod jew le, juri ruħu fl-għażliet li aħna nagħmlu, speċjalment meta jkollna naslu bejn dak li hu veru u dak li hu fals, bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Int tqarraq jekk ikollok iċ-ċans li tqarraq u tara li forsi bekk ser tiġik tajba. Int tikdeb jew turi wiġġ ieħor meta affaċċjat ma' sitwazzjoni imbarazzanti u li tkun ser tikkawżalek uġigħ. Persuna vera idik onesta u affidabbli quddiem Alla, quddiem il-proxmu u magħha nnifisha. X'inhu li jżommna l-bogħod milli ngħixu ħajja falsa u li tispiċċa b'mod diżastruż? Jekk nagħmlu l-mulej u l-kelma tiegħu il-blata u l-pedament tal-ħajja tagħna, allura xejn ma jkun jista' jċaqlaqna jew iżommna l-bogħod milli nesperjenzaw il-preżenza u l-għajnuna t'Alla. Huwa l-mulej u l-kelma tiegħu il-pedament sod tal-ħajja tiegħek
Mulej, int l-uniku pedament li jibqa' sod anki f'momenti ta' tiġrib u meta medded b'diżastru. Għatini l-erf, l-għaqal u karattru sod li neħtieġ biex nagħmel dak li hu veru u tajjeb u nwarrab dak li hu falz u kontrarju għar-rieda mqazza tiegħek. Ħankun dak li ngħix il-kelma tiegħek u mhux biss dak li nismagħha. Amen.